Minnu Jason Farrugia? U għalfejn der skomdu l-Ministru Carmelo Abela meta mistoqsi dwar Jason Farrugia? Jason Farrugia x'kuntratti u konsulenzi għandu? Jason Farrugia l-mettajt. Jason Farrugia ma tafx minnu? Taf minnu Jason Farrugia? Jiddependi għal-minettajt Jason Farrugia. Persuna li għandu konsulenzi u kontratti, għandek xi persuna li miegħek għandu jew inti għandek miegħu kontratti u konsulenzi? Fil-Ministeru tiegħi tirreferi ġifieri. Inti. Fil-Ministeru tiegħi. Mal-Gvern? Le, Jason Farrugia għandu kuntratt miegħi, però l-aktar dettalji m'għandix id-dettalji hawnhekk naturalment. Il-Ministru Abela dam mhux ħażin biex ammetta li jaf lil Jason Farrugia u meta spiċċa konfermalna li jaħdem miegħu qalilna illi ma jafx x'irwol għandu. Le, Jason Farrugia għandu kuntratt miegħi, però l-aktar dettalji m'għandix id-dettalji hawnhekk naturalment. Sorsi li tkellmu ma' Net News spjegaw kif Jason Farrugia kien ingaġġat għall-ewwel darba mal-Gvern mill-eks Ministru Konrad Mizzi. Fil-fatt fl-2015 id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Jason Azzopardi kien żvela fil-Parlament kif Farrugia ġie sekondat mill-Korp tal-Pulizija għal ma' Konrad Mizzi. Jidher li Farrugia għadu fuq il-kodba tal-Korp tal-Pulizija iżda ilu snin twal ma jaħdem bħala uffiċjal fil-Korp għaliex għal xi raġuni baqa' jingħata ġob wara li ħor mal-Gvern f'dawk li jidhru ir-ruoli ta' Position of Trust. Jason Farrugia l-ewwel okkupa rwol ta' Senior Manager fl-ITS imbagħad ħadem bħala il-kap tal-Customer Care mal-Ministeru ta' Konrad Mizzi u issa għandu ir-rwol fil-Ministeru ta' Carmelo Abela. Mhux ċara għalfejn il-Ministru Abela daħlu miegħu iżda hu ċar li Farrugia għandu rabtiet mill-qrib mal-eks deputat mexxej tal-Labor Konrad Mizzi u persuni oħrajn li mal-Gvern daħħalhom Mizzi u għadhom b'karigi għoljin sal-lum. Turija ċara li r-rabtiet kbar ta' Konrad Mizzi mal-Gvern Laburista għadhom hemm sal-lum u dwarhom Robert Abela għadu m'għamel xejn. Il-Prim Ministru jaf li għandek il-dan il-persuna miegħek? Ismani, hemm proċedura ta' kif dawn il-persuni jingħataw il-kontratti u l-proċedura sa fejn fjiena ġiet segwita dejjem. Il-Prim Ministru qatt ma saqsik fuq u jew inti kellek tieħu permess minn għandu biex iddaħħlu miegħek. Il-proċedura teżisti, ma nimmaġinax li l-Prim Ministru joqgħod jidħol fihom, però hemm proċedura stabbilita li meta jkun hemm talba għal persuna li jkun hemm bżonn li jingħata xi forma ta' konsulenza jew kuntratt whatever x'ikun, tiġi segwita dik il-proċedura li għandi nifhem li f'dal każ bħal f'kull każ ieħor tkun segwita, ma nimmaġinax li jidħol fihom il-Prim Ministru, però proċedura stabbilita. Bekk għadu mhux ċar jekk Robert Abela jafx b'dawn il-manuvri dan filwaqt li Carmelo Abela jibqa' wieħed mill-ftit membri tal-Kabinet magħżula li fuqhom Robert Abela għal xi raġuni stramba jibqa' ma jieħux azzjoni meta ma ddejjaq xejn ineħħel il-ħadd ieħor. Però li hu ċar żgur u li Carmelo Abela għal xi raġuni spiċċa skomdu quddiem dan l-isem ta' Jason Farrugia, kif l-istess huwa ċar li dan Jason Farrugia qed jitħallas minn flus il-poplu għal xogħol li lanqas il-Ministru li jħaddmu ma rid jikkummenta fuqu. X'inhu l-irwoli li jagħmel eżatt? Nċekkjalek kun informak. U allura wieħed jistaqsi. Dan huwa phantom job ieħor li ngħata minn Kastilja. Jason Farrugia x'kuntratti u konsulenzi għandu? Jason Farrugia l-mettajt. Jason Farrugia ma tafx minnu? Taf minnu Jason Farrugia? Kien Kutajer, Net News. Persuna li għandu konsulenzi u kontratti